Ir-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta ngħaqdet mal-għawiem Malti li ġus f'kampanja ta' tindif kemm fuq l-art u anke fil-baħar. Is-sibt bosta voluntiera u buwaddasa naqdu flimkien u ġabru qatt ta' skart fejn il-Malta Buġibba. Din il-kampanja tal-Unjoni Ewropea se ssir fuq qatt ta' ġimgħat u hija maħsuba biex tipprovdi għarfien akbar dwar il-Patt Ekoloġiku Ewropew jew kif magħruf aħjar bħala l-Green Deal. Nagħmlu attività bħala clean-up fej qed niġbru plastik u ħmeġ minn fuq l-art kif ukoll mal-baħar. Dawn inizjattivi huma importanti ħafna mhux biss biex niġbru plastik biex anki biex nġibu l-komunità flimkien. Dr. Elena Grek, kap tar-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta, enfasizzat dwar kemm hija f'waqt tal-kampanja u referiet għal rimarki riċenti tal-President von der Leyen dwar l-impenji ambjentali tal-Kummissjoni. Din hija ambizzjoni tal-Kummissjoni Ewropea biex sal-2050 il-kontinent Ewropew isir carbon neutral, jiġifieri dak l-emissjonijiet kollha li nipproduċu bil-ħajja tagħna ta' kuljum jiġu kompensati b'miżuri li nadattaw ruħna għalihom. Il-Gvern Malti wkoll qed jagħti semmu sabiex jintlaħqu l-miri ambjentali kif sostna wkoll il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia. Il-European Green Deal qiegħed hemmhekk biex jgħin lil Malta kif ukoll il-membri stati l-oħra jagħmlu tranzizzjoni ekoloġika mistennija minnha permezz ta' finanzi imma wkoll miri ambizzjużi kemm fl-ambjent kif ukoll f'din it-tranzizzjoni ekoloġika fejn tidħol enerġija, trasport u industri oħra. Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli qalet kif kulħadd jista' jagħti semu u jkun parti minn din il-bidla. Huma l-bidliet żgħar fil-ħajja tagħna, l-affarijiet żgħar li nistgħu nagħmlu ta' kuljum li finalment jistgħu jgħinu biex inkunu qegħdin nilħqu l-mira tagħna. Dik li jkollna ekonomija dekarbonizzata sas-sena 2050.